tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Viva Marija Annunzjata! ات-Tfal jitilgħu fuq il-sultiet. Nisem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nkolbu il-mulej, mux biss kienet il-ġbija tal-Madonna li tfakkarna wkoll fil-fer, ismena wkoll il-bira fil-għodin tal-novena, fil-Quddisa. Nkolbu wkoll bir-bdienna u l-familji tagħna. Nisema wkoll bħal-Marija, bħal din il-mara, u wixu bil-fer liva lill-Alla tagħna. Sew fil-fer,
sew ukoll fl-isfidi. Tajjeb, nitolbu flimkien. Slim għalik Marija, il-grazzja l-nija, il-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-vot tal-ġuftijek ġesu, għaddisa Marija Malla, kaparin tindi, issa u fissija tal-Maltana, Amen. Bisem tal-Missin, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Viva Marija Annunzjata!
No one